Insellmilkom, illum l-4 ta' Settembru, infakru lil San Ġilormu, Presbiteru u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għal-Quddisa u r-Rużarju immexxija minn Dun Anton D'Amato li ġie ordnat saċerdot sentejn ilu u li qed joffri servizz fil-parroċċa tal-Imqabba u fil-Kummissjoni Emigranti. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu x'jitlob minna Ġesu biex nimxu warajh. Jien lest immur kull fejn irid jieħodni hu, x'qed iżommni milli nwettaq ir-rieda tiegħu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra lil San Ġilormu, Presbiteru u Duttur tal-Knisja li kien Presbiteru Assis tar-4 seklu li ddedika ħajtu sabiex ixandar, iwassal il-kelma ta' Alla. Kien, kif nistgħu ngħidu hekk, qalil, qalbu kienet qiegħda tħeġġeġ għal Kristu jekk inti ma tafx il-kelma ta' Alla, ma tafx lil Kristu kien jgħid. Kien qalil, kien terremot bħal dak li ħassejna dalgħodu li rid jeżżes il-qlub ta' kull min rid isir dixxiplu tal-Mulej. Għalhekk fil-bidu ta' din il-qudies ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, nitolbu lill-Mulej ikompli iħenna lina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt mirieti. Ħtija tiegħi bla kbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, int nissilt fis-saċerdot San Ġilormu, imħabba kbira u qawwija l-kodba mqazza. Għamel li l-poplu Nisrani jfittex dejjem iżjed lejxin spiritwali tiegħu fil-kelma tiegħek u jsib fiha l-għajn tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb lil sħabu u qal: Ekku tassew u hekk inżomm jien. Kif jista' l-bniedem jieħu raġun ma' Alla? Jekk jogħġbu jidħol f'qorti miegħu, lanqas iwieġbu waħda minn 1000. U għaref minn moħħu u ta' ħila kbira. Min qatt ħarraxa miegħu u ħareġ bisliem. U jeżżes il-muntanji bla ma jintebħu u jaqlibhom ta' taħt fuq fil-korla tiegħu. U jċaqlaq l-art mis-sisien tagħha u l-kolonni tagħha jitredu. Jikmanda x-xemx u ma titlax, jaqfel il-kwiekeb u ma jfiġġux. U waħdu firex is-smewiet u saħaq dar il-mostru tal-baħar. U ħalaq l-ors u l-ġgant, it-trajja u l-kmamar ta' nofsinhar. U jagħmel ħwejjeġ kbar ma nifhmuhomx, eġubijiet bla qatt. Jekk jgħaddi minn ħdejja ma narax, iwarrab minni bla nittendi bih. Jekk jiġi jaħtaf min se jżommu, min se jgħidlu x'int tagħmel hemm. Kif nista' mela nwieġeb jiena, xi kliem nażel għal qudiemu. Qatt li jien ġust ma nistax inwieġeb u flok id-dritt ikolli nitlob il-ħniena. Jekk inħarku ma jweġibni xejn, qatt li nemmen li leħni jisimgħu.
Il-kelma tal-mulej. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. F'xatt ix-xmajjar ta' Babilonja hemm qadna bil-qiegħda u bkejna, aħna u niftakru f'Sion. Mas-siġar tal-luq tagħha dendinna iċ-ċetri tagħna. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Għax hemm dawk li jasruna, talbuna nagħmluhom xi għanja. Dawk li hemm aksuna stennew minna għana ta' ferħ, għannunna mill-għana ta' Sion. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Kif nistgħu nagħmlu l-għana tal-mulej fard barranija? Tibbis li idi il-lemenija jekk qatt ninsa lilek Ġerusalemm. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalemm il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Jeħilli il-sieni mas-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm. Minħabba fi Kristu rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lilu u nkun ninsab fih. Il-mulej magħkom, Jak ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien huma mexjin fi triq kien hemm wieħed li qal lil Ġesu: Tmur fejn tmur jien niġi warajk. U qal Ġesu: Il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom u l-asafar tal-ajru il-bejtiet. Iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Il-wieħed ieħor qallu: Imxi warajja, iżda dak wieġbu: Ħallini l-ewwel immur nitfen lil missieri. Iżda hu wieġbu: Ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom. Iżda jien tmur u xandar is-saltna ta' Alla. U ieħor qallu: Jien niġi mulej warajk, imma l-ewwel ħallini nsellem lil tad-dar. Qallu Ġesu: Min qiegħed idu fuq il-moħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. F'dawn il-ftit versi mill-Evanġelju ta' San Luqa donna qegħdin naraw lil Ġesu isib problema l kull soluzzjoni. Tlieta min-nies li riedu rew ix-xewqa li jkunu dixxipli tal-mulej. Donnu Ġesu qed jagħmilha diffiċli, però Ġesu qed jagħmilha iktar ċara milli diffiċli għaliex qed ifakkarna li min rid ikun verament dixxiplu tal-mulej mhux se jsib kumditajiet, mhux bilfors li ħajsib fejn jammar, fejn ikun sigur u komdu. Il-mixja tad-dixxiplu titlob minna li aħna nibqgħu sejrin qatt ma nifqu u narfu li minnu dixxiplu tal-mulej għadu qatt ma wasal u qatt ma se jasal biex jifhem lill-mulej. Il-mulej fakkarna li biex nkunu verament dixxipli tal-mulej jridu narfu x'hemm mejjed ġo fina u nħalluh warajna. Qatt ma rajt jien mejtin jidfnu l-mejtin. U allura Ġesu li qed jipprova jwassal b'dan il-kliem li jidher jiebes huwa li qed iħeġġeġ lilek u kull wieħed waħda minna sabiex dak li hu mejjed, dak li hu tqil f'ħajjitna inħalluh warajna, inwarbuh. Bniedem li jkun qed jaħrad l-art u jħares lura
jagħmel raddiet mawġin. U jekk forsi ġili rajna l-art li tkun għadha kemm inħartet, tinduna kemm il-bidwi jkun għad attent kemm poġġa jdejh soda fuq il-moħħriet u mexa l-qudiem dritt. Il-mulej illum qed jistaqsina u qed jistedinna narfu x'hemm li qed jawġinna t-triq tagħna, x'hemm li qed jawweġ it-triq ta' dak li jrid ikun dixxiplu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem. ħobs tal- Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqan mulej minn eddejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li nħarsu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jallem is-saċerdot San Ġilormu. Ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżoħħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, bissir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' talb li dejjem jagħmlulek għalina. Ħajseħħal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis. Lej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh jibgħati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U raddulek ħajra xogħġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu. L-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqgħu fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġal tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjeħuti nitolbu flimkien it-talba li tagħmilna wlied tal-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salvnatek, ikun li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrilna d-nobietna bħalma nagħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjib u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn tnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija islim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb ħatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Nkun nisbew lil nas ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Ta' Kristu ħlisna mejtiti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fid il-komandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfired minnek. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. In dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tqarbina li għamilna bit-tifkira ta' San Ġilormu tħeġġiġna għat-talim qaddis tiegħek biex nifhmu sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirku lil mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna, isma' talb tagħna ħles għejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missier lill-Ibenu l-Ispirtu Santu. Kif Marija Santissima Orina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina u li ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-misteri tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti f'ismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, il-kulli trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Qabżna ta' kuljum għatina llum, għaffirna dnubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Ummalna tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, ura li inti omna, għalik jismat talb tagħna. Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nitkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, ura li inti omna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Marja, slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek.
Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna. Għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru minn tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina metembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, ura li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu dak li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, kontemplaw il-ħames misteru minn tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġel. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek kull tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżnata kol-jum matina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imberkinti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li Eva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lilna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżnata kol-jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ mejtin tal-purkatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu ilqa it-talb tagħna, Missier Eterna Alla, Hen għalina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, hen għalina, Spiritu qaddis Alla, hen għalina, Trinità qaddis Alla wieħed, hen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla,
Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qama, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bieb tas-sema, Itlob għalina. tewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostoli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Isma'na nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Ħen għalina. itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. u Alla intrit li ma tħabbira tal-Anġlu ibnek li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Ħatina nitolbuk lilna li nistqarruha Om Alla li nkunu mejjuna bit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu flimkien. Ikun imbierek Alla,
Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem aziz tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omma Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu. Ek naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb. Għada il-ħamis u l-ġimgħa se nwaslulkom qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Ninfurmawkom ukoll li għada fil-għaxija biss il-qudiesa se tiġi mtennija fis-sitta flok fil-5:30. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji jsibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-241-281 għal aktar informazzjoni. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.